Għat-tieni darba f'temp ta' 6 xhur il-prodotti tal-ħalib lokali se jaraw żieda fil-prezz tagħhom. Tra kif il-kumpanija Benna avżat lil ħwienet tal-merċa u lis-supermarkets illi minn nhar it-22 ta' Ġunju se jiżdiedu l-prezzijiet ta' diversi prodotti bħal ġbejniet, il-krema, il-butir u l-mozzarella. Fil-waqt li l-ħalib minnu nnifsu mhux se jkun qed jiżdied ħafna mill-prodotti l-oħrajn tal-Benna se jkollhom żieda fil-prezz. Il-butir se jkun qiegħed jiżdied b'5 ċenteżmi minn €2.85 għal €2.90. Il-krema friska ta' 250 ml se tiżdied b'25 ċenteżmu minn €10 għal €35. Il-krema friska ta' 500 ml se tiżdied b'45 ċenteżmu minn €9 għal €2.35. Il-ġbejnet tal-bżar kif ukoll dawk bojot imħawra u bil-ħabaq għal kull kilo se jiżdiedu b'50 minn €12 għal €13.50. Il-ġbejna friska se tiżdied b'5 ċenteżmi minn 90 ċenteżmu għal 95 ċenteżmu. 250 gramm markotta se tiżdied bi 15 ċenteżmu minn €75 għal €90. 125 gramma mozzarella friska se jkollha żieda ta' 8 ċenteżmi minn €50 għal €58. 150 gramma mozzarella friska żieda ta' 10 ċenteżmi minn €80 għal €90. 250 gramma mozzarella tal-pizza żieda ta' 5 ċenteżmi minn €2.35 għal €2.40. Kilo mozzarella tal-pizza żieda ta' 20 ċenteżmu minn €8.90 għal €9.10. Fil-waqt li kien hemm żieda sostanzjali wkoll fil-prezz tal-yogurts differenti illi tipproduċi l-Benna. Dan kollu jfisser fi kliem sempliċi illi blajnuna biss tal-oli tal-ħajja li jagħti l-Gvern jiġifieri €75 fil-ġimgħa persuna mhux se tkun taffordja tixtri żewġ ġbejniet kull ġimgħa. Iż-żidiet ta' dan il-prodotti bażiċi tal-ikel żgur illi se jixħtu aktar pejs fuq il-konsumaturi illi kull ma jmur qed jara l-prezzijiet jiżdiedu brata allarmanti. Min-naħa l-oħra, nies li jaħdmu f'dan is-settur qed jisħu illi din iż-żieda kienet waħda li bil-fors kellha ssir. Dan għaliex ir-raħħala Maltin u l-kumpanija Benna ilhom għal żmien twil iġorru d-daqqa li ħadet din l-industrija speċjalment issa bil-sfidi li qed iġġib magħha l-gwerra fil-vant tal-Ewropa. Quddiem dan kollu, il-Gvern qed jibqa' totalment assenti u mhux joffri għajnuna.